Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Kuntratti informa lill-uffiċjali għolja fis-settur pubbliku li ma jistgħux jagħtu kuntratti lil Gafa Saveaways u l-Clentech Limited. Dawn huma żewġ kumpaniji tat-tindif u ċirkolari f'dan is-sens ħarġet fuq ordni tad-Dipartiment tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali. Ir-raġuni li dawn iż-żewġ kumpaniji nstabu ħatja mill-qorti li wettqu offiżi biksur tal-liġi tax-xogħol. B'hekk din il-miżura ddaħħal fil-prattika l-ġdida kontra x-xogħol prekarju. Dawn il-kumpaniji seqpaw sospiżi milli jieħdu kuntratti pubbliċi għal sentejn. Id-Direttur Ġenerali temm littra tiegħu billi qal li biex jitneħħa kull dubju kienet jagħmilha ċara li l-kumpaniji msemmija m'għandhom jingħataw ebda direct order, kwotazzjoni jew tender. F'istqarrija l-Gvern qal li din id-deċiżjoni kontra xogħol prekarju hija riżultat ta' regolamenti ġodda li daħlu fis-seħħ fl-ewwel xhur ta' amministrazzjoni ġdida. Regoli li jagħtu wkoll lokal spezzjonijiet spissi fuq kumpaniji li jagħtu servizz lill-Gvern. F'April li għadda tħabbar ukoll li 40 impjegat tal-Arms se jibda jkollhom dħul diċenti u kundizzjonijiet aħjar wara ftehim mal-kuntrattur. Fi żmien li ġej mistennija passi oħra. Nhar il-ħadd fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat għalli fi żmien mhux il-bogħod se jitħabbru iktar miżuri li għandhom lan li jġildu l-prekarjat. Tumma rrid inkun ċert illi meta ħanamlu bidla pjuttost qawwija illi ndaħlu ċertu prinċipji ġodda rridu nkunu ċerti li rajna l-angolaturi kollha ta' x'ħajfisser. X'ħajfisser għall-employers, x'ħajfisser għall-ħaddiema, x'ħajfisser għall-gvern, x'ħajfisser għall-ħaddiem oħra f'kategoriji oħra. Jekk hux ħanħallu twieqi jew ventilaturi miftuħa, kif ħatkun il-mekkaniżmu li jaħdem, kalla jrid inkunu qegħdin naslu fi żmien relattivament qasir.